Skont l-isqof ta' Għawdex Mario Grek l-iskandlu ta' Alla huwa li twieled u sar tarbija biex iġarrab dak kollu li jġarrab il-bniedem. Bir-raġun jista' jitħawwad il-bniedem meta jisma' li Alla jinsab infisqej minn dud f'maxtura. Imma eżistijaj dan hu l-iskandlu ta' Alla. Huwa sar tarbija bħalna biex iġarrab dak kollu li iġġarrab int u jien. Monsignor Grek għal dan fil-messaġġ tiegħu għal-miliet fejn sostna li dan kien l-istess messaġġ li l-Anġlu ta' Alla wassal lir-rajja f'Betlem. L-isqof qal li l-Anġlu tal-Mulej kien ħabbar li kien se jitwieled Salvatur mimdud f'maxtura. L-isqof Mario Grek tkellem dwar l-imħabba materna ta' Marija li juriet lil Ġesu, tarbija ta' twelid. Kompla jispjega li meta twieled Marija geżwret lil Ġesu bambin fil-faxex u ftit ta' snin wara kellha tara lil bina infaxxat minħabba l-ġrieħi li sofra meta sallab. L-istess imħabba li l-Madonna uriet lil Ġesu, Marija qed turih lil bnedmin skont Monsignor Grek. Kif Marija fisqiet lil Ġesu, issa li hija tagħna l-koll hija tfisqej anke lilna. Tant kemm tħobbna u tixtieq tħaddanna dik l-istess għoża li fil-lejl ta' Betlem hija qafset magħha lil din it-tarbija tas-sema. L-isqof ta' Għawdex qal li ftit tal-ġimgħat ilu bdiet iċ-ċelebrazzjoni ta' 400 sena minn meta l-kwadru tal-Madonna tpoġġa fis-Santwarju ta' Pinu. Fost l-oħrajn huwa awgura in-attività tal-bambin il kulħadd u li dan l-ispirtu jibqa' fostna tul is-sena kollha. Is-Salvatur li huwa